Il-problemi interni għal Lorenz Gonzi bdew f'anqas minn 48 sija wara li dan ħal ġurament ta' Prim Ministru. For the record, ħalli tinżel pubblikament. Aqqas kienu għaddew 48 sija mir-rebħa elettorali tal-2008 li ma bedix iberraq bl-ikraħ għal Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-problemi għal Prim Ministru f'dan il-perjodu kienu varji, minn ministri li ħalla barra mill-kabinet permezz ta' SMS għal ħofra li mbagħad trid jagħmel quddiem il-Katedral ta' San Ġwan. Lema proġett fil-11 ta' frar tas-sena 2009, Lorenz Gonzi kien kostret jirtira ħalli jevita vot fil-Parlament wara l-kritika qawwija li saritlu minn Ninu Żammit, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmint Mulliet. F'Ġunju tal-2009 Lorenz Gonzi tilef bil-kbir l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Imbagħad fl-14 ta' Diċembru tas-sena 2009 tilef il-maġġoranza fil-Parlament u rnexxielu jsalva biss b'vot tal-Ispeaker u dan wara li Franco De Bono ddeċida li jitlaq mill-Parlament u ma jivvutax f'żewġ mozzjonijiet imresqa mill-Oppożizzjoni. Mejju 2011, Jeffrey Pulicino Orlando propona bozz ta' liġi ħalli f'pajjiżna jiddaħħal id-divorzju li ma' deċiżjoni l-Prim Ministru baqa' kontra tagħha anke jekk il-maġġoranza assoluta tal-poplu qalet iva f'referendum illi sar dak iż-żmien. 4 ta' Novembru 2011, Franco De Bono ma votax mal-Gvern f'mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Ostingat dwar ir-riforma ta' trasport pubbliku b'dan tal-aħħar isalva biss bil-vot tal-Ispeaker. 21 ta' Diċembru tas-sena 2011, Franco De Bono jagħti ultimatum lill-Prim Ministru u jeddet illi jekk dan ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern huwa mhux ser jappoġġja lill-Gvern. L-inkwiet tal-Prim Ministru s-sokta wara s-6 ta' Jannar ta' din is-sena b'De Bono jgħid li mhux lest jappoġġja lill-oligarkija. Fis-26 ta' Jannar tas-sena 2012, Franco De Bono astjena f'vot ta' sfiduċja u l-Gvern għal darb'oħra reġa' salva bil-vot tal-Ispeaker. 25 ta' frar 2012, Lorenz Gonzi jikkontesta waħdu l-elezzjoni għal kapu f'Marzu l-Parlament aġġorna l-vaganzi twal ħafna għal festi tal-Eid. 30 ta' Mejju 2012, Franco De Bono jivvota favur mozzjoni li talbet ar-riżenja tal-Ministru Carmen Sudbonnici biex imbagħad fit-18 ta' Ġunju tal-2012, Jeffrey Pulicino Orlando vvota favur mozzjoni ta' sfiduċja f'Richard Caruana fil-waqt li Jesmint Mulliet astjena. Fl-20 ta' Ġunju ta' din is-sena l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kkundanna lil Franco De Bono, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmint Mulliet u ma ħallihomx jikkontestaw miegħu l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Pulicino Orlando mbagħad jirreżenja mill-Partit Nazzjonalista u l-Gvern ta' Lorenz Gonzi isir Gvern ta' koalizzjoni. Fi żmien li waqaf għall-vaganzi tas-sajf l-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni kontra l-privatizzazzjoni tal-parkeġġi bil-Gvern jispiċċa jirtira l-pjani tiegħu wara li sab li ma kellux l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati parlamentari. Kien f'dan il-kuntest ta' kriżi waħda wara l-oħra li l-Gvern ressaq il-baġġett għas-sena d-dieħla għall-approvazzjoni tal-Parlament, baġġett li m'għaddix b'35 vot kontra u 34 vot favur. Bil-konsegwenza li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi sar l-ewwel gvern minn wara l-indipendenza law illi m'għaddix il-baġġett.